Bnadar mezzasta, wienet bil-luttu u marċi funebri. Din kienet l-atmosfera fit-toroq ta' Birkirkara e kif is-sibt filgħodu n-nies inġabret sabiex issellem għall-aħħar darba lill-avukat Karmel Kirkop. Ġimgħa u nofs wara l-għodwa sewda li ħasdet il-ħajja tiegħu, mijiet ta' ħbieb, kollegi u parruċċani Karkariżi ingħaqdu mal-korteo li telaq minn quddiem il-Gazin Duke of Connacht li tiegħu l-avukat kien president. B'sentiment ta' dieqa uħud minn dawk preżenti fakru memorji sbieħ tal-ħajja u l-ħidma tiegħu. Efhem, bniedem stmat, struid, fl-affarijiet fil-ħajja mistax tgħid kif jiġu stess. Kien aspettata ħafna kien. Jarak barra jsellimlek, jitkellem miegħek, ġifieri kemm hu anki l-mara tiegħu ġifier nissewwa ħafna u llum ġejna u ġvera mtuħ daqsxejn l-aħħar tislima u jalla l-bambini sabbar il-familja tiegħu wkoll. Raġel sew ma nista' ngħid xejn ħażin fiha. Raġel li kien fabbli ħafna. U għalija kien raġel serju. Raġel tal-affarijiet tiegħu kont nammera kienu kun attiv fil-banda tal-ama, dak li nista' ngħidu. Mil-wiet il-korteo baqatila lejn il-Bażilika Kolleġjata Elenja fejn fost oħrajn inġabru bosta politiċi miż-żewġ naħat tal-Kamra flimkien mal-Ispeaker. E kif laqatu għall-aħħar darba, il-komunità kisret iskiet b'ċabċib kbir, xhieda tar-rispett li Kirkop kiseb tul il-karriera tiegħu. Rispett li kien elenkat ukoll mill-qassis li kkonċelebra l-quddiesa u li fisser kif Karmel Kirkop dejjem żamm qrib in-nies kemm f'mumenti jibsa iżda kif oħrajn sbieħ. Quddiem knisja miżgħuda bin-nies u appella l waqfien mill-vjolenza li fid-diversi forom tagħha ikkawżat wisq dieqa u firda madwar id-dinja.